Ftit aktar minn xahar wara li ħal ġurament tal-ħatra, l-ewwel kummissarju għall-standards fil-ġudikatura stqar li ħares lejn l-inkarigu bħala sfida pożittiva u għamla ċara li hu qiegħed hemm għal każi ġenwini. Min ġej imma la fede fis-sens biex min għalih ikidd il-ġudikant in kwistjoni u sempliċiment biex ikiddu u xejn aktar, qatt mill-ewwel tiġu x'għandi. Però jekk għandek tħassib ġenwin, ejja u jien nikkonsidra u nixtar. Spjega li l-pubbliku konkorra tanti li diġà rċieva ma' 30 każ. Fil-programm VOVA fuq Radio Malta, Dr. Bela klassifika l-każi li rċieva fi 3 kategoriji: dawk li talbu xi ħaġa li mhix fir-responsabilità tiegħu, oħrajn li der ċar li kellhom raġun u ra li jeħduh u każi oħra li għadu qiegħed jinvestiga. Mistoqsi dwar dawk li ħadu raġun, il-Kummissarju għall-Standards fil-Ġudikatura qal li dawn kienu jitrattaw persuni li qed jistennew sentenza. Għamilha ċara li huma jindaħalx lill-imħallef jew maġistrat kif jiddeċiedi, iżda jikkomunika magħhom l-ilment li jkun irċieva u jirrisponduh. Il-ġudikanti huma min huma Malfin u maġistrati huma nies ta' sens komun u anke jemnu fil-prinċipji tal-ġustizzja. Ġifri meta inti tattiralhom l-attenzjoni għal xi ħaġa u jindunaw illi isma' din tiġi indirizzata ma jdeqqux jindirizzaw b'umiltà kbira. Semma li bħala soluzzjoni kien hemm ġudikanti li min jaddhom żiedu s-seduti. Dr. Bela qal li għadu kemm ingħata uffiċċju fi triq id-dejqa fil-Belt u bħalissa qed issir l-għażla tal-istaff. Qal ukoll li l-Kummissarju għall-Standards fil-Ġudikatura ser ikollu sit elettroniku biex il-pubbliku jiġi marraf kif jista' jwassallu tħassib tiegħu. Spjega li l-investigazzjonijiet tiegħu jsiru fil-magħluq u kull sena jrid jagħmel rapport ta' ħidmietu lill-Prim Imħallef u lill-Ministru għall-Ġustizzja. Il-liġi ma tobbligax jippubblika r-rapport annwali.